Tressa il-qorti Adrian Hillman mixli brejati ta' frodi u ħasil ta' flus fost l-oħrajn. L-ex-direttur maniġerjali tal-Allied Newspapers responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times ġie estradit lejn Malta mill-Ingilterra fejn mal-wasla tiegħu f'Malta l-ġimgħa huwa ttieħed immedjatament il-ħamrun fejn ġie interrogat mill-Pulizija tat-Taqsima tar-Reati Ekonomiċi. Dan brabta mal-każ tax-xiri ta' magni tal-istampar mill-kumpanija Casco Limited. Fil-qorti Hillman ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih u wieġeb mhux ħati wkoll f'isem iż-żewġ kumpaniji tiegħu. Id-difiża għamlet talba l-ħelsien mill-arrest fejn saħansittra tellet lill-omm missier u oħt l-akkużat fuq il-pedana tax-xhieda biex b'ġurament jikkonfermaw li lesti jidħlu garanti sabiex Hillman jingħata l-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata għal din it-talba minħabba l-biża' li Hillman jipprova jaħrab mill-pajjiż u l-biża' ta' intralġ tal-provi. Id-difiża madankollu qalet li m'hemm l-ebda biża' li jabskondi mill-pajjiż kif qed tgħid il-prosekuzzjoni u spjegat kif Hillman mar l-Ingilterra għaliex huwa għandu ċittadinanza Ingliża wkoll ma' dik Maltija. Ġie spjegat kif huwa mar l-Ingilterra minħabba impenji ta' xogħol ta' martu. Dwar il-biża' tal-intralġ tal-provi, id-difiża qalet kif ix-xhieda u l-evidenza kollha hija kristallizzata fl-inkjesta. Il-qorti tagħtu l-ħelsien mill-arrest b'atta kundizzjonijiet fosthom li ma jsifirx li jidħol ġewwa sal-10 ta' filgħaxija u ma joħroġ qabel is-7 ta' filgħodu, li ma jitlax fuq dgħajjes u ma jidħolx f'portijiet jew l-ajruport. Huwa ġie ordnat jirrapporta l-assa darbtejn kuljum filgħodu u filgħaxija. Huwa ġie ordnat ukoll jiddepożita 50,000 euro u l-familja ta' Hillman ġiet mitluba tagħmel garanzija ta' 100,000 euro. Il-prosekuzzjoni għamlet talba l-ordni tal-ifriżar tal-assi bid-difiża titlob li dawn ikunu biss limitati għal flejjes li ddaħħal mir-reati li allegatament wettaq. Madankollu l-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni fl-intjir tagħha. L-ex-direttur maniġerjali tal-Allied Newspapers responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times u għat-tielet direttur tat-Times li spiċċa fl-isbarra wara Vince Buħaġar u Michelle Rizzo. U mifhum ukoll li Hillman għandu rabtiet mad-deputat nazzjonalista Mario De Marco. Apparti li Hillman kien il-bestman fit-tiġ ta' De Marco, id-deputat nazzjonalista huwa membru fil-Kunsill tal-Fondazzjoni Strickland, ix-shareholder ewlieni tal-kumpanija tat-Times, Allied Newspapers.